Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn bniedem li kiteb numru ta' xogħlijiet f'ġeneri differenti. Kien romanzier, poeta, drammaturgu kif ukoll traduttur. Se nħarsu fid-dettall lejn ix-xogħlijiet ta' Giuseppe Muscat Zoppardi. Giuseppe twieled f'Ħall Ormi fl-ewwel ta' Settembru 1853. Ma tantx nafu fuq il-formazzjoni skolastika bikrija tiegħu, ħlief li għal żewġ perjodi studja fis-seminarju. Hawn tallem it-Taljan u l-Latin. Huwa daħal l-Università u laħaq avukat fl-1876. Muscat Zoppardi kien attiv ħafna u kien jinvolvi ruħu fil-ħajja kulturali tar-raħal. Dak li kien jemmen fih kien jgħidu b'mod ċar bħal meta esprima lilu nnifsu kontra l-pina kapitali. Beda jikteb il-poeżija bit-Taljan fl-1870 u bil-Malti sena wara. Fl-1885 ħakmitu marda li ħallitu f'qiegħ ta' sodda għal xhur twal. Eventwalment ħasaħtu u fil-31 ta' Jannar 1887 huwa żewweġ lil Antonja Fenek. Kellhom 7 wlied, fejn 2 minnhom mietu ta' età żgħira. 2 minn uliedu, Ivo u Gino, imxew fil-passi ta' missierhom u bdew jiktbu wkoll. Żar diversi bliet barranin, fosthom Pisa fl-Italja u Pariġi fi Franza. Ruma mar kemm il-darba u kellu żewġ udjenzi mal-Papa Leon XIII. Muscat Zoppardi kien wieħed mill-fundaturi tal-Għaqda Kittieba tal-Malti. Dik li llum hija l-Akkademja tal-Malti. Huwa dan President għal 7 snin. Giuseppe Muscat Zoppardi miet fl-4 ta' Awwissu 1927. Giuseppe Muscat Zoppardi kiteb numru ta' romanzi storiċi b'xeħta patriottika. Dak kien programm tal-kittiba tal-bidu tagħna li mhux biss jagħtu gost bl-istorja, imma li l-istorja irrakkontata ikollha l-isfond storiku tagħha, imma fl-istess waqt li jingħadda messaġġ politiku lil qarrejja. Allora, nies bħal Giuseppe Muscat Zoppardi irridu nħarsu lihom mhux biss bħala romanziera f'dan il-każ, imma anke li nħarsu lejh bħala kittib politiku. Mhux biss kien hemm il-gost tal-qari, il-gost tal-istorja, mhux biss forsi wkoll l-għarfien storiku tal-passat Malti, imma messaġġi x'aktarx indiretti lil qarrej dwar x'inhi Malta, x'inhu li tkun Malti, xi jfisser illi tgħix f'din l-art. Allura bażikament nibdew nintebħu b'ċerti formuli illi Muscat Zoppardi kien jużhom dejjem. U għalhekk inti tibda tgħid mela dan kellu programm politiku f'moħħu u mhux biss programm letterarju, ngħidu aħna illi il-karattri kienu maqsumin bejn it-tajbin u l-ħżiena. U dak li huwa tajjeb mill-bidunet sal-aħħar nett, dak li huwa ħażin l-istess, ħażin mill-bidunet sal-aħħar nett. U inti tintebaħ mill-ewwel minnu l-ħażin u min huwa t-tajjeb. Però tibda tinduna mbagħad meta taqra x-xogħlijiet tiegħu illi b'eċċezzjonijiet vera rarissimi it-tajjeb huwa dejjem dak li huwa lokali, dak li huwa Malti. L-element tal-ħażen huwa dejjem barrani. Interessanti li ngħidu wkoll illi meta ngħidu l-barrani, Muscat Zoppardi ma jużax u ma jitkellimx u ma jikkummentax dwar il-barranin kollha illi b'xi mod kellna x'naqsmu magħhom, ngħidu aħna qed jikteb lejn it-tmiem tas-seklu 19 le meta Malta l hija kolonja Brittannika imma lill-Brittaniċi ma jsemmihom qatt. Aħseb u ara kemm se jikteb kontra il-Brittaniċi, le? Tinduna wkoll illi fil-mira tiegħu kien hemm diversi drabi dak il-mexxejja jew inkella dawk il-popli li huma Misilmin. Allura f'dak il-każ tibda tinduna li hemm din il-formola illi m'għandniex xi ngħidu bil-kejl tal-lum konna nqisu li Muscat Zoppardi qed jagħmel asserzjonijiet perikolużi ħafna. Uħud minn dawn il-karattri bħal Toni Bajjada għadhom magħrufa sal-lum u kważi saru parti minn mit nazzjonali. Il-karattri ta' Muscat Zoppardi fil-letteratura nsejħulhom karattri ċatti.
karatriċatti fis-sens illi karattru jibda kif jispiċċa kif jibda. Jekk fil-bidu kien karattru ta' moralità dubjuża, se jispiċċa bl-istess moralità dubjuża. U għal kontrarju, jekk inti għandek xi ħadd illi jispira fiduċja, jispira ċertu sens ta' tajjeb, se jagħmel hekk f'kull stadju tar-rumanz mill-bidu tiegħu sal-aħħar tiegħu. Mela dejjem għandek daw il-karattri li huma it-tajbin, dawn il-karattri li huma l-ħżiena. Fost il-karattri it-tajbin mbagħad jispikka l-eroj. U l-eroj huwa dejjem Malti, huwa dejjem żagħżugħ, huwa dejjem barra li huwa Malti huwa żagħżugħ huwa dejjem tajjeb m'għandniex xi ngħidu u dejjem maskili. Huwa karattru illi jispira fiduċja f'dawk kollha ta' madwaru. Huwa bniedem illi jaf xi jrid mill-ħajja, għandu prinċipji ċari ħafna u dawn il-prinċipji huma sodi u li ma jitradihom qatt taħt ebda raġuni jew ċirkostanza. Jaf xi jrid u mhux biss jaf xi jrid, jaf kif għandu jikseb dak li jrid. Huwa bniedem ta' kuraġġ straordinarju, biżżejjed ngħidu li fost l-eroj Maltin kellek uħud minnhom li saħansitra jidħlu fil-kampijiet tal-għadu u ma jinarfux, ma kellhom il-kuraġġ li jagħmlu hekk. Oħrajn saħansitra jowmu il-port il-kbir, mhux biss jowmu fl-ilma f'nofs tal-lejl, imma jowmu fil-baħar mimli katavri. Jowmu fil-wiċċ. Jiġifieri huma nies ta' kuraġġ kbir. U ma nixxi ngħidu huma nies illi huma kredenti ħafna, reliġjużi ħafna li għalihom ma hemm ebda differenza bejn il-pajjiż, in-nazzjon u r-reliġjon Kattolika. Muskata Zoppardi għaleb ukoll xi romanzi mit-Taljan għal Malti. L-ewwel ħaġa li rridu naraw meta twilet u meta miet kien propju il-perjodu li żjed taħrax tal-kwistjoni tal-lingwa, illi ġiet interpretata ħażina Malta, speċjalment mill-lat politiku. Fil-fatt, qatt ma kien hemm rivalità bejn it-Taljan u l-Malti fost l-awturi, fost il-politiċi oħrajn. Imma l-kittieba kollha kienu jikbu bit-Taljan, dawk li kitbu wkoll bil-Malti. Da minn De Soldanis, jiġifieri sa Dunkarm kif nafu. Giuseppe Muscat Zoppardi jidħol f'dil-biċċa xogħol propju għax daħal fix-xija ta' dawk it-Taljani illi ġew eżiljati mill-Italja mħabba r-Risorġiment għax kienu ribelli hemmhekk. Speċjalment Żawli Sajjani u l-mara tiegħu Fiġenja u mbagħad Michelangelo Bottari, illi daw hawn Malta rrivoluzzjonaw ix-xena letterarja. Daw daħlu hawn Malta ir-romanz. Qabel ma kienx hawn romanzi miktubin hawn Malta u bdew huma jiktbuhom bit-Taljan ovvjament. U barra minn hekk il-novità li żjed qawwija kienet illi daw għażlu bħala eroj, bħala personaġġi, propju personaġġi Maltin illi jaħdmu f'ambjent f'Malta. Ġifieri dak li jkun qed jaqra jista' jidentifika magħhom b'xi mod. Michelangelo Bottari kiteb pereżempju fost oħrajn La sposa della Mosta. U di it-traduċija propju Giuseppe Muscat Zoppardi bil-Malti. Meġġa qed naraw il-link bejniethom, Giuseppe Muscat Zoppardi wkoll kien beda jikteb bit-Taljan fil-bidu, ma kien jiteb xi poeżiji, ma mbagħad għaddar fuq ir-romanz. X'importanza kellu dar romanz hawn Malta? L-ewwel ħaġa r-romanz differenti mill-poeżija, iżjed jinqara malaj, iżjed faċli biex taqra, allura għandu iżjed appell popolari. Jiġifieri jien se nitkellem fuq il-kwalità ta' daw ir-romanzi, ma se nitkellem biss fuq il-fatt illi grazzi għal daw il-ħafna romanzi għax kiteb ħafna, Giuseppe Muscat Zoppardi kiteb ħafna. U kollha jekk tinnota kollha tiegħu għandhom it-titlu dejjem isem ta' xi ħadd. Vico Mason, Susanna, il-title dejjem il-personaġġ prinċipali. Allura bekk u daħħal anke daw l-idejat. L-ewwel ħaġa tar-romanz b'sens romantiċu, għax daw it-Taljani daħlu r-romantiċiżmu Malta, qabel ma kienx hawn ovvjament. Daħlu r-romantiċiżmu, daħlu permezz tar-romanz, ir-romanz ħa popolarità ħafna iżjed mill-poeżija,
U bekk, daw il-ħafna romanzi li kiteb Muska ta' Zoppardi, wassal il-Malti standard għand il-poplu. Minn barra romanzi insibu wkoll numru ta' poeżiji ta' dan l-awtur. Lil Giuseppe Musca ta' Zoppardi nafuh l-iktar bħala romanzier, ġurnalist, sewa, kellu wkoll figura pubblika, kien prominenti fis-soċjetà Maltija, però ma tantx nisimgħu dwaru bħala poeta. Fil-fatt kiteb poeżiji li huma interessanti wkoll, mhux għax huma patriottiċi bħal romanz storiku romantiku tiegħu, imma għal dik il-kwalità li nsejħula s-sublimi. Tiġini f'moħħi poeżija verament rappreżentattiva tiegħu, il-poeżija waħdi. Li fiha hu jgħid li jitbiet mill-belt, il-belt iqisha bħala s-soċjetà ta' edewwa u ħbieb, jgħid ġifi jitbiet mill-ħbieb daqskemm mill-edewwa, u jmur waħdu fil-kampanja fejn jgħid inħoss taħti fuqi madwari illa li xoħossu tela ftit ġi elevat spiritualment u fiżikament il-fuq lejn id-divin, jgħid inħoss madwari taħti sewa u fuqi il-ħlejjaq kollha, il-ħolqien. U f'dan moment jibda meditazzjoni li tiġi estiża għal ġonnatura madwaru. L-ewwel effett huwa li jgħid inħoss moħħi u qalbi u ruħi jistrieħu. Ma wara ftit jagħti istampa pereżempju tal-ħuttaf itir imgerrex, jitla, u mbagħad jinżel sparat lejn l-art kważi se jaħbad mal-blat, u mbagħad itir lejn wiċċu u jibda jistaqsid il-mistoqsija għaliex huwa mgerrex dal-ħuttaf. U donnu ma jrid isib serħan imkien jgħidla fis-siġar sikta warajja la fix uq ta' swar li huma xbijat oħra apprensivi li joħolqu apprensjoni. Dan huwa sublimi, is-sublimi huwa meta inti fil-ħolqien madwarek tara kemm is-sabiħ dak li affaxxinak, imma dak ukoll li joħloq mistoqsijiet kbar. Nafu li Musca ta' Zoppardi ħareġ u mexxa diversi ġurnali. Fl-ewwel ġurnal, In-Naħla Maltija huwa jikteb hekk. In-Naħla Maltija sejra ssir għal dawn in-nies li huma Maltin bħalna. Jekk imbagħad min jaf bit-Taljan u bl-Ingliż ikun irid jissieħeb fin-naħla, jagħmel wisq tajjeb. L-ewwel nett għaliex min twieled Malta u rada maħali pommu lil sin Malti billi jaf jaqra bil-sna oħra m'għandu qatt imaqdar lil sin tiegħu. L-aspett patriottiku f'Giuseppe Musca ta' Zoppardi huwa wieħed li naraw sew fir-romanzi tiegħu, fil-kitbiet tiegħu, u anke fil-poeżija fatta xogħlijiet oħra u anke fil-ħidma ġurnalistika tiegħu bħalma naraw fin-Naħla. Hija idea li mbagħad ħaduha kittieb oħrajn fosthom Dunkarm l-idea tal-Malti bħala l-lingwa li tagħti l-identità lilna u li m'għandix tiġi skartata skapitu tal-lingwi oħrajn tal-kolonizzatur biex niftehmu jew tal-aġent barrani, it-Taljan u l-Ingliż. Hija karatteristika li ovvjament fir-romanz tidher ħafna fil-dikotomija, fil-differenza bejn il-barrani u il-Malti. Il-barrani ħakkiem, il-barrani influenza li mhuwiex tajba l-Maltin u il-Malti u l-kittieb Malti li jipprova joħloq epika tal-Maltin, storja ta' eroj, storja ta' rebħiet kontra s-sofferenzi li inġibu mill-ħakma u għalhekk dan huwa element ċentrali ħafna f'Giuseppe Musca ta' Zoppardi. Naħseb huwa element interessanti ħafna li nitkellmu dwaru spiss iżda ta' min nistudjawh biex imorru iktar fil-fond. Dwar min qed jitkellem Giuseppe Musca ta' Zoppardi propjament, meta jitkellem kontra ħakkim partikolari, meta qiegħed ir-romanz fil-passat, fi żmien l-assedju kbir, pereżempju, qiegħed jitkellem dwar il-ħakkim tal-preżent, x'futur qed jimmaġina l-Malta, kif jimmaġina Malta Maltija, Malta ħilsa. Naħseb dawk huma punti li l-istudjuż u riċerkatur fil-futur iridu jitlu fihom daqsxejn aktar fil-fond. Issa se naqraw silta minn Tony Bajjada, Fatt Malti tas Sur Giuseppe Musca ta' Zoppardi, it-tielet rumanzett onest tal-imfaħra kollezzjoni Il-Barriera tad-Deb. Jibda hekk. Tony Bajjada, minn Naxxar, kien ġuvni mibrum b'saffejn. Twil u fuq tiegħu, ħafif daqs it-tajr, bniedem li meta jdaħħal ħaġa f'rasu, ħadd ma jdawru iżid. Wiċċu samrani, ħuġbeħ mimlija, xaru iswed tuta, għajneħ donnom jitkellmu. Demmu kien tħossu jiġbdek, qalbu fideħ, ħelu ma' kulħadd. Il-kelma erq, lanqas jaf biha. Missieru kien bidwi u ma kienx jagħmilha ħażin.
Ommu mara tal-Knisja li rabbitu dejjem fil-biża talla. Tifel waħdu, Tony Bajjada, kien seta' joqgħod madwar missieru u ma jaħseb xejn f'xogħol ieħor. Iżda saħansitra minn ċkunitu kellu żewġ ħsibijiet imsamrin f'moħħu, l-imħabba ta' Alla u tal-art li twilet fiha. Ma kienx jara ssija li jikber biex jibda jaħdem għal Malta tiegħu. Muscat Azzoppardi kien ukoll interessat fit-teatru u kiteb ukoll xi drammi. Giuseppe Muscat Azzoppardi fl-ambitu ta' dawn il-kitbiet patriottiċi tiegħu hemm id-dram Caterina Desguanes. Huwa dram miktub bit-Taljan. L-ewwel edizzjoni ħarġet fl-1876, mhuwiex xi dram partikolarment twil, imma huwa tipiku ħafna tal-kitbiet l-oħra, inkluż tal-romanzi ta' Muscat Azzoppardi, fejn għandek element qawwi patriottiku. Allura għandek il-karattru ewlieni li hija Caterina. Caterina hija persuna nobbli, familja Desguanes, waħda mill-familji ewlenin f'Malta. Il-kuntest tad-dram huwa appuntu storja oħra patriottika, l-assedju l-kbir. L-assedju l-kbir ma ninsewx qabel avvenimenti oħra bħat-tieni gwerra b'mod partikolari. L-assedju l-kbir kien l-ikbar avveniment, l-iktar avveniment illi l-Maltin setaw jallaċċaw miegħu sens ta' patriottiżmu. Appuntu, meta Malta ħadet il-gvern responsabbli fl-1921, il-monument li sar kien il-monument tal-assedju l-kbir. U l-jum ħansejħulu hekk nazzjonali li twaqqaf kien appuntu it-8 ta' Settembru. Jiġifieri din ir-rabta mal-assedju u mar-rebħa tal-Maltin kontra l-għadu ħafna iktar b'saħħtu u l-għadu apparti mill-li huwa ħafna iktar b'saħħtu l-għadu kontra r-reliġjon, l-għadu Mislem. Għaliex l-assedju ma kienx kontra pajjiż Kattoliku, imma kien kontra xi ħadd li kien ukoll għadu tal-fidi. Allura r-rebħa kienet doppja. Ir-rebħa kienet rebħa ta' gwerra normali, imma kienet ukoll trionf mill-lat reliġjuż ukoll. U allura jagħmel sens li xi ħadd bħal Giuseppe Muscat Azzoppardi jaqbadlek karattru mill-assedju, joħloqlok karattru ambjentat fl-assedju din il-persuna li hija mara Caterina Desguanes u jibni dan id-dram madwara. U d-dram fih il-karatteristiċi kollha ta' dram ta' biċċa xogħol tipika patriottika Maltija tat-tieni nofs tas-seklu 19. Allura għandek il-karattri Maltin, il-karattri qalbina, il-karattri kuraġġużi, il-karattri leali, u mbagħad għandek ukoll il-karattri misilmin l-edewa tal-Maltin dawk illi jaħsbu ħażin, dawk illi jxewxu, dawk illi jħolqu l-inkwiet, etc. Jiġifieri tipiku ħafna, imma kif qed ngħid, fil-kuntest tar-realtà illi kellek poplu maħkum, poplu kważi sens ta' identità f'kien li xejn għandek, dawn kienu kitbiet importantissimi illi bdew jibnu sens ta' nazzjon, sens ta' identità. Giuseppe Muscat Azzoppardi kiteb numru ta' xogħlijiet reliġjużi. Insibu traduzzjoni mit-Taljan tal-ħajja ta' San George. Giuseppe Muscat Azzoppardi kien ormi. Allura meta kellu 20 sena prattikament, l-ewwel xogħol li ħareġ kien il-kitba dwar il-qaddis tar-raħal tiegħu, dwar San George ħal-ormi. Kien ktieb miktub bi stil mexxej ħafna, prattikament rid jagħti rigal lil ħutu l-ormin, qabad ktib li kienu kemm ġie ppubblikat bit-Taljan u qalbu għal Malti. Naturalment, il-ktib dwar il-ħajja ta' San George ġie ippubblikat diversi drabi. Għandna rakkont ħelu li saċerdot minn Għawdex, Luigi Vella, u li nafu anki bħala kittib ta' diversi romanzi bil-Malti, ġi Malta jfittex dan il-ktib u ma sabux. Infatti, it-tieni edizzjoni ta' dan il-ktib kien editja dana l-istess Monsignor Vella u ħarġet it-tieni waħda, mbagħad ħarġu diversi edizzjoni oħra. Huwa kien jgħid isma' jiena li kieku jkolli nikteb fuq San George għandi biex nikteb enċiklopedija għax kien baqa' jiġbor tarif dwar San George u mbagħad anke żied xi poeżiji li kien kiteb fuq fl-edizzjonijiet ta' wara. Insibu wkoll ix-xogħol dwar il-Qudiesa bil-Malti. Qabel ma nitkellmu dwar il-Qudiesa bil-Malti, tajjeb li ngħidu li Giuseppe Muscat Azzoppardi għamel 3 traduzzjonijiet ta' liturġija. L-ewwel ma qaleb fl-1886 kien l-Asar tal-Madonna
L-asar hija it-talba ta' filgħaxija tal-Madonna. Speċi dina għal kemm nixtieq li il-Maltin jitolbu biha għalax intom tmorru l-Knisja, tisimgħu l-qassisin jitolbu bil-Latin, ma tkunx tafu x'qed tgħidu, hawnhekk għandkom din it-talba lil Madonna. L-asar u dan kien popolari ħafna għax qalbu fuq stil ta' poeżija, xi ħaġa li anki diġà il-Maltin kienu mitħla tagħha għaliex kellna il-Mifsud Tomasi li kien jikteb dan il-mod u jidher li anki din kienet popolari l-asar tal-Madonna. Biss fl-1902 ħareġ l-ordinarju tal-Qudisa ġifieri leaflet żgħir dawk il-partijiet li jirrepetu lilhom infushom fil-Quddisa. Mbagħad fil-1918 ħareġ il-Missal, ktibna iktar oħxon li fih anki partijiet li jinbidlu minn Quddisa l-oħra. Bejn l-ewwel edizzjoni u t-tieni edizzjoni hemm xi ftit tal-irtukkar. Naraw li Giuseppe Muscatat Soppardi kellu preferenza għal Malti safi. Per eżempju, fl-ewwel edizzjoni għandna waqt il-konsagrazzjoni kien jgħid il-misteru tal-fidi. Fl-edizzjoni tal-1918 sattra ta' twemmin, propju żewġ kelmiet iktar safi, iktar semitiċi. Muscatat Soppardi ħadem ukoll fuq traduzzjonijiet ta' kotba mill-Bibja. Fost dawn insibu l-4 Evanġelji. Fl-1895 Muscatat Soppardi kiteb lill-Isqof Pietru Paċu. Għallu kemm nixtieq nibda dina il-proġett kbir ta' traduzzjoni tal-Vanġeli. Ma ninsewx li sa dan iż-żmien kellna traduzzjoni tal-Vanġeli, kellna Vassalli, kellna Camilleri, ma dawk li kienu kollha protestanti. Hawnhekk għandna l-ewwel Kattoliku li rrid joħroġ bit-traduzzjoni tal-Vanġeli. U l-Isqof inkoraġġi ħafna, għallu isma' għallu inti u taħdem żomma ġembek il-Martini. Martini kienet il-Bibbja Kattolika Taljana. Għallu aqleb ukoll in-noti tal-Martini, għallu mhux ikun biss traduzzjoni imma akkumpanjata bin-noti. U beda bil-Vanġelu ta' San Mattew. Kompla b'San Mark, San Luqa, San Ġwan. Wara li spiċċa l-Vanġeli beda bl-Atti tal-Apostli. Hawnhekk qegħdin 1824, 1825, prattikament l-aħħar żmien ta' ħajtu. Infatti Muscatat Soppardi miet ftit wara li spiċċa bit-traduzzjoni tal-Atti tal-Apostli. Jekk noddu kollox ma kollox, bejn l-ewwel proġett u bejn it-tieni proġett ta' traduzzjoni Muscatat Soppardi għamel 13 sena jaħdem fit-traduzzjoni tat-Testament, ta' parti mit-Testament il-ġdid. Naslu fi żmienna u nsibu li r-romanzi storiċi ta' Muscatat Soppardi reġgħu ġew ippubblikati. Għaliex? Dawn ir-romanzi huma meqjusa bħala klassiċi tal-letteratura Maltija, inkitbu fl-aħħar tal-seklu 17 u fil-bidu tas-seklu 20 u jirriflettu il-ħtieġa tan-nazzjonaliżmu ġifieri li l-poplu Malti u minn taħt l-era kolonjali u jibda jaraf it-tajjeb li hemm fih li huwa bħal popli oħra u kważi jimxi Muscatat Soppardi qed par ma' kittieba oħra madwar l-Ewropa. Jekk inħarsu llum lejn xi partijiet mill-kontenut ta' dawn ir-romanzi storiċi, nistgħu ngħidu li nsibu sessiżmu u razziżmu. Naħseb li l-ktieb irid dejjem jaqra fil-kontest ta' meta jkun inkiteb. Jiminix persuna li nemmen ħafna fil-korrettezza politika, fis-sens li l-politically correct li kif qed nifhmuh illum naħseb qed imur qed ikun daqsxejn waħda radikali iżejjed. Il-testi u t-temi ta' razziżmu fost l-oħrajn naħseb li għandu jittieħed fil-kontest li fih inkiteb. Ma ninsewx li għal darb'oħra il-kotba nkitbu b'sens li laqas tista' sejħilhom roman storiku fis-sens tal kif nifhmu llum il-ġurnata. Huwa biss qed juża l-isfond storiku biex iwassal messaġġ modern żmien li nkiteb, messaġġ li l-poplu Malti jrid iqum fuq saqah, li għandu l-kapaċitajiet tiegħu, li għandu l-eroj tiegħu u li jista' jkun anki poplu sovran. Tajb ukoll inżid li minħabba din il-kwistjoni għamilna wkoll edizzjonijiet li aħna isuhom minuri imma mhuwiex żgħar għat-tfal
għatfall ta' 11 sena l fuq, fejn anki it-tekiljajna dawn it-temi ta' razzizmu u fejn stajna immitigajnijom mingħajr ma biddirna il-ruħ tal-istorja ta' Muscat Azzoppardi stess. Kif rajna u smajna, Muscat Azzoppardi ħadem qatih biex il-lingwa Maltija jagħtiha l-ġieħ mistħoq. Dan għamlu fin-numru kbir ta' xogħlijiet li ħareġ. Mhux tabxejn li l-istudjuż tal-ilsien Malti, Franġisku Saverju Karwana, kien sejjaħlu missier il-letteratura Maltija. U bekk ġejna fit-tmiem ta' programm ieħor. Narawkom darb'oħra.